Ir-residenti xlukkajri ma ġewx konsultati wisqan astmati dan huwa disrispett kbir. Aħna naqblu mal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk u rridu biss ġnien u jogging track. Sostna dan l-inġinier Arter Ċantar, resident fiż-żona tal-Port Ruman f'Marsaxlokk, kif insista ma' Net News li ilhom snin twal jistennew li jinfetaħ spazju pubbliku kif imwiet, tant illi hemm il-permessi kollha. Il-Kunsill ta' Marsaxlokk immexxi mill-perit Edrik Mikallef ottiena permess għal bini ta' jogging track u ġnien. Għawek fl-istess ħin għad gawdija mhux biss tar-residenti ta' triq il-Port Ruman, imma għad gawdija tal-poplu ta' Marsaxlokk kollu. Aħna dik il-pożizzjoni tagħna, irridu dak li hemm fil-permess iseħħ xejn anqas u xejn aktar. Dan aħna il-residenti kontriħ, aħna għandna nagħtu l-appoġġ tagħna lill-Kunsill u lis-Sindku ta' Marsaxlokk fuq din il-pożizzjoni li ħadu u għandu s-sapport totali tagħna. Aħna dal-iżvilupp m'għandux isir, l-unika ħaġa li rridu kif saru l-banners hawnhekk. Banner ma għamiltom xin taġa, għamil xaħat ta' kuxjenza għamil bżewġ banners, binja le ġnien Iva, binja le ġnien Iva. U ma xinu ma l-femmit politiċi tagħhom, aħna u komunità waħda maquda, kulħadd jirrispetta l-xulxin. Meta tneħħa dak il-banner għamel żball u nista' ngħidlu għamel żball kbir. Orajt, għax minn flok kellu jisiru l-konsultazzjoni, d-dialogu ma' nies, daġi b'arroganza kbira u neħjilna minn hemmhekk. Madana kollu minkejja laqat mal-Kunsill, minkejja snin twal ta' appelli mir-residenti, Roberta Bela u sħabu ġew totalment jaqgħu jqumu mill-Kunsill Laborista u lajta ta' residenti għax se jibnu l-binja ta' ċentru akwatiku skont kif inhu miktub f'kapitlu 19, proposta 58 tal-Manifest Elettorali Int Malta. Imma rridu naraw l-interessi wkoll tal-pajjiż, l-interessi nazzjonali. Informat li ma hemm l-ebda pjanijiet li kwalunkwe żvilupp f'dik iż-żona qed inkun ċar jola aktar minn binjiet li hemm fl-istess żona. Ma ġejja flok il-jogging track le? Għalkol mistoqsija. Ma ġejja flok il-jogging track. Arminek fl-aħħar jiem tqedu żewġ banners bil-kitba binja le ġnien Iva. Buħed minnhom jinqala minn ħaddiem tal-Aquatic Resources Malta wara li jinqabad fil-fatt. Dwar din il-binja, ir-residenti la ġew ikkonsultati wis inqas jixtiequ illi jsir xi ħaġa minn dak illi qed jingħad, kemm huma kif ukoll xieren ta' ristoranti fil-lokalità. Sittanker ma joġob naħseb wara issa iġibilna ta' xiex forma ta' xogħol ta' xi prepare u dawhekk ġol Porta Marsaxlokk. Porta Marsaxlokk irriduh sabiħ, irriduh għat-turisti, irridu naraw ir-restoranti jiffjorixxu, irridu naraw l-ekonomija lokali tiffjorixxi, irridu Marsaxlokk sabiħ. Ma' Net News huwa tkellem ukoll fuq it-tanker tal-gass illi l-eks mexxej laborista Joseph Muscat kien wiegħed li kien se jkun qed ineħħi wara 3 snin. Madanakollu wara dawn is-snin kollha għadu hemm. Issa 3 snin aħna jien ngħid wieħed jipprova jistenna u jifhem li ssir pipeline, imma jgħaddu 3, jgħaddu 6, jgħaddu 9 u kollox jiqpa' l-istess. Le. Ir-residenti taż-żona huma mhux biss urtati bil-fatt li l-Partit Laborista fil-Gvern qed jinjorhom b'mod sfaċċat fuq wedid mhux imwettqa, iżda insista li fl-aħħar ġimgħat irċivew karta minn Infrastructure Malta illi se jibdew xogħlijiet estensivi fi triq il-Port Ruman ukoll mingħajr konsultazzjoni. Aħna nirrispettaw il-xulxin, nistennew inkunu rispettati u lesti niddefendu r-rispett tagħna u d-dritt tagħna li nitkellmu. Prattikament Roberta Bela u sħabu qed jimxu b'pont tal-ħadid fejn kulħadd huwa mistenni joqgħod għal ħolm tiegħu.